Il-whip tal-grupp parlamentari laburista Glenn Bedingfield espona l-ipokrizija politika ta' diversi kelliema tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament. Wara li d-diskussjoni dwar la bosta liġi li jemenda l-kondominja serviet biex kelliema tal-oppożizzjoni jiftħula fuq kollox għajr għas-suġġett fuq l-aġenda. Bedingfield kien ċari li l-kelliema nazzjonalisti ma tantx jistgħu jkunu kredibbli fuq l-etika u l-korrettezza politika. Fost dawn hemm id-deputat Beppe Fenech Adami, bid-deputat Bedingfield jagħti eżempju wieħed wara ieħor. Fosthom kif Fenech Adami kien issemma f'investigazzjoni fejn kien hemm kumpanija li kien jisimha Capital One li kienet investigata fuq lih li kien ġej minn droga u ħasil ta' flus. L-investigazzjoni dak iż-żmien kienet wafqet ħesrem meta tfaċċa isem Beppe Fenech Adami li kien involut fil-Ministeru responsabbli mill-Pulizija. Ħanfakru x'sabet l-inkjesta. L-investigazzjoni waqfet wara li tfaċċa ismu bħala direttur tal-kumpanija Baltimore Fiduciary. In-nies jistaqsu, allura din kombinazzjoni u qed Fenech Adami biex nikkwotaħ u nħobb nikkwotaħ f'din il-frażi partikolari jgħid li f'dal pajjiż Malta ma jeżistux il-kombinazzjonijiet. U jekk ma nemmnu f'xejn, f'din nemmnu. Bedingfield fakkar kif l-istess żmien sar magħruf li l-kont ta' Fenech Adami kien wieħed miljonarju. Ma jidhirlix li huwa wieħed mill-aqwa avukati li għandna f'pajjiżna. Però taf x'ngħid illi qatt ma laqa l-isfida biex joqgħod għal tax audit dak iż-żmien. Basta jitkellem fuq ħadd ieħor. Dan huwa l-istess bniedem li għamu dubju dwar il-proprjetà tiegħu. Li saħan sitra gawda mill-ħniżrijiet ambjentali tal-2006, b'dawk li kienu warajhom huma l-konsulenti tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg illum. Bedingfield wera wkoll bil-fatti kif sensiela ta' emails li juru kif il-klientalizmu ta' żmien Gvern Nazzjonalista kien ikkoordinat minn Kastilja. Jiktiblu f'email ejni nimpjega lil mhux se noqgħod insemmi ismijiet, imma f'din email għaw ismijiet l-Onorevoli Chris Sajt għadu membru ta' din il-kamra, qed jibgħat lil dak iż-żmien Ray Bezzina, lillum huwa konsulenti jew segretarju tal-kap tal-Oppożizzjoni, ejjeb ejni nimpjega lil u jsemmilu l-isem tal-persuna. L-istess email oħra illi ġġib id-data tal-11 ta' April tal-2011 mibgħuta mill-istess Bezzina. Ikkupjat il-Ministru Pulicino. Id-deputat Bedingfield saħaq kif dawn huma biss ftit eżempji li jissemmew, mhux biex wieħed jaqa' fl-istess narrattiva tal-Oppożizzjoni, iżda li juri r-realtà x'inhi. Insemmihom dawn l-affarijiet, Sur President, mhux għax irrid inwaqa' il-politika għal-livell illi jrid iwaqgħha hu u l-partit tiegħu, imma biex nuri kemm dawn in-nies illi hawn quddiemi mhumiex kredibbli.